Dan huwa dak li baqa' mill-karozza van tat-tip Fiat Fiorino tal-lewn aħmar. Il-ħin l-10:20. Ix-xufier kien għadu kemm ipparkja l-vettura tiegħu u sejjer lejn id-dar meta l-karozza splodiet. Dan l-istazzjon huwa infurmat li l-bomba tpoġġiet ġo l-karozza u mhux tqabdet ma' taħt. Il-każ seħħ ġimgħa wara li x-xufier Kid Ganja ta' 31 sena minn Santa Venera ħareġ minn faċilità korrettiva ta' Kordin. Huwa kienet iservi sentenza ta' priġunerija fuq serq. Ftit metri l-bogħod minn fejn ġrat l-esplużjoni hemm l-iskola Our Lady Immaculate. Konsegwenza tal-esplużjoni l-vettura nqasmet f'bit biċċa u partijiet minnha taru għal diversi metri. Biċċiet mill-karozza saħansitra spiċċaw f'residenza li hemm fit-triq Kanonku Bonniċ il-Ħamrun. Ħeġġiġ ta' twieq u galleriji ta' residenzi fil-madwar inkisru. Residenti li tkellimna magħhom irrakkuntaw dak li ħassu. Kont rieda u smajt esplużjoni. Inżilt, rajt l-ommi bil-ġen il-kelb jimbaħ, tawanna mit-tieqa u rajna daħna sħiħa. Riġna, rajna l-biċċiet tal-karozza, n-nies iduru, ma nafux ġara eżatt, tifhem imma nimmaġna l-esplużjoni. Tal-gass jiena ħsibtu ngħidlek il-verità, il-gass ħsibtu jiena, għax dak il-ħin kont qiegħdan sajjar fil-kċina u ġew. Da, sekk, mbagħad tlaqt niġri barra hu. Malli pparkjajt ftaħt il-bib ieħor ta' ġewwa, malli għallaqt il-bib nisma' bomba. Għalkemm ħadd ma weġġa f'dan l-inċident 3 persuni residenti fit-triq ittieħdu l-isptar Mater Dei minħabba xokk. Fuq il-post marru l-pulizija fosthom l-assistent kummissarju Pier Kallejja u l-ispettur Robert Vella. Marru wkoll membri tal-Protezzjoni Ċivili u dawk tal-Bomb Disposal Unit. B'dawn tal-aħħar mhux biss iċċekkjaw il-karozza li splodiet, iżda wkoll karozzi oħra ipparkjati fiż-żona. L-inkjesta titmexxa mill-Maġistrat tal-Assa Antonio Mikallef Trigona.